Għadd ta' persuni illi minkejja l-isfidi f'ħajjithom taw u għadhom jagħtu kontribut lis-soċjetà ġew ippremjati matul it-tieni edizzjoni tal-Premju Formidabbli. Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo, li kien il-moħħ wara dan l-avveniment, spjega kif flimkien mat-tim tiegħu ħareġ b'din l-idea b'kombinazzjoni. Niftakar xi xahrejn qabel saret l-attività kont smajt storja partikolari fejn xi ħadd beda jħossu inutli fil-ħajja ta' pis fuq il-familja. U l-sħabi ta' tim għettilhom isma' għaliex ma norganizzaw xi ħaġa anke l-idea nippruvaw imbijawha lil xi ħadd biex persina deputat nipprova noqgħod lura biex ma tkunx anke politiċizzata. Ma rnexxitilniex li imbijawha għal xi ħadd u organizzajniha aħna. Il-Ministru tal-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli ppreżentat it-trofew lil 5 rebbieħa ta' din is-sena. Anna Abela, Ġenessa Abela, Alfred Difesa, Raiza Falzon u Joseph Mikallef li ntażlu minn 33 nominazzjoni. Fosthom kien hemm ukoll oħrajn li nataw ċertifikat ta' onorifiċenza. Fil-fatt 5 minnhom ġabu l-istess punti minn board li huwa indipendenti mit-tim biex aħna nkunu nistgħu anke nażlu u nagħtu dan il-premju formidabbli lil persuni illi prattikament jagħmlu xogħol fis-soċjetà minn b'mod u minn bieħor, minn bit-TikTok, minn imma qed wasal messaġġ pożittiv. U aħna rridu nirrikonoxxuh dan. Id-Deputat Bartolo tenna l-messaġġ ewlieni li fuqha hija msejsa din is-serata ta' premjiet, id-dritt li kulħadd jilħaq il-potenzjal sħiħ tiegħu.